niftakru l-ġennien. Kien jħuħseb is-siġar. Kien qalbu tajba wies. Lilna tfal kien iħobna wkoll, u aħna konna nafu. Kważi kull darba li konna nkunu għaddejjin minn ħdejh fit-triq lejn l-iskola konna najtulu. Kien jitfanna xi larinġa jew tnejn minn wara l-ħajt. Xi daqqiet konna ngħidulu li l-larinġa li wadda bġiet fil-bajtar li kien hemm barra u għalhekk kien jitfanna oħra. Però darba waħda barmalna f'moħħna li nagħmlu logħba goffa fuq dan il-ġennien. Hekk kif wasalna ħdejn il-ġnien minn flokka jatnilu bħal dari, waqafna u ddeċidejna li wieħed minna iwadda blu ġebla l ġewwa l-ġnien biex nippruvaw nagħtu ħata. Iżda l-qata ħadniha aħna. Jien bistu għat. Il-qat miegħ miskin. Nżilqu niġru. Iżda jiena żammejt iebes u għat li mes namorru nħabtulu u naraw xi ġralu. Bdaq xej biża fuqna morna nħabtulu bħalli kieku ma konniex nafu b'xejn. Il-ġennien fetħinna, maktur tal-għażel fuq rasu mimli bid-dem. Hemm xi ġralek? Smajnik tajat. U ġibna li xi ħadd ma kellux jagħmel u għaddablu ġebla. Hekk kif saqsina jekk rajniex li xi ħadd jiġri l-isfel. Le, ta' marjna l-ħadd. Kieku l-ġebla kien ftit akbar, kieku kien iħalluni hawn. Lanqas konna nafu x'sa naqbdu nagħmlu. Kemm qed nagħlu għalik għadnilu. Però għalinna biex ma nagħlu xejn għax dal-waqt kien ħajaddilu l-uġieħ. Tridx xi laranġa tad-demm la ġejtu hawn. Però dakinhar ħadd minna ma kellu appetit tal-arinġ.